Quddiem il-pressjoni biex jittieħdu passi kontra l-eks ministri Giovanna De Bono u Chris Sajt, it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista għadha qed tipprova tirbaħ il-ħin. Il-Viċi-Kap Nazzjonalista Mario De Marco tenna d-diskors ta' Simon Busuttil u meta mistoqsi jekk Giovanna De Bono għandix tkun sospiża mill-Partit Nazzjonalista fid-dawl tal-aħħar dettalji żvelati, wieġeb fin-negattiv. Ovvjament iridu nistennew il-proċess, I think it's only fair illi il-proċess jieħu l-evolviment tiegħu. Fl-aħħar jiem sar magħruf ukoll is-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Chris Sajt kien marraf b'dak li kien għaddej minn tal-inqas sena ilu, iżda m'għamel xejn dwar dan. Mistoqsi jekk kienx jaġixxi l-istess bħal Chris Sajt, Mario De Marco għażel li ma jweġibx. Ma rispondix domandi ipotetiċi. Ġifieri, Chris Sajt naħseb ta' press conference u ta' spjegazzjoni sħiħa dwar l-email u ċirkostanzi u naħseb kelkom kull opportunità li tagħmlu l-mistoqsijiet. Iżda meta mbagħad kien mistoqsi jekk il-pożizzjoni ta' Chris Sajt għadix tenibbli, De Marco qal li Sajt ma ħebiex l-email anke jekk il-fatti juru li ħeba l-kontenut tagħha. Naħseb Chris Sajt fil-press conference qal l-iktar mod preċiż li rċieva email ma ħabiex l-email li kien irċieva. Jifiru nasibx li inti korretta fil-assessment tiegħek. Kontrarju għall-impressjoni li prova jagħti De Marco, is-Sibt Chris Sajt qal li ma kienx jaf bid-dettalji ta' xogħol fil-privat imħallsa mill-Ministeru għal Għawdex. Għati ċans il-ħaddieħor. Kont taf x'qed jiġri f'Għawdex, Dr. Sajt. Diġà qedlek li jiena ma kellix ħiel ta' dak li huwa allegat illum. L-email bid-dettalji ta' bosta xogħlijiet li kien intbagħat lil Sajt ħareġ inqas minn 24 siegħa wara din id-dikjarazzjoni. Minn meta l-ħadd ħarġet l-email, Chris Sajt għadu ma lissen ebda kelma dwar is-suġġett.